F'dak iż-żmien, wara li Giuseppe u Marija għalqilhom iż-żmien għall purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lil-mulej kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi ikkonsagrat lil-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju par gamiem jew żewġ tibċiċen kif jingħad ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, li kien jistenna il-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi. Huwa laqgħu fuq dirajh, birek lill-Alla u qal: Issa osit, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kemmtek, għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li int ħejjejt għall-popli kollha, dawl biex idawwa l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh, u inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Inti tħalli li ħajtek tkun immexxija mill-Ispirtu Santu. Xmun kien raġel ġust lejn l-oħrajn u divot lejn Alla. Huwa laqa bil-ferħ il-missjoni li Alla sejjaħlu biex iwettaq, li kienet tikkonsisti f'talb mimli fervur u paċenzja kbira li jistenna il-weda ta' Alla. Il-ħajja kollha tiegħu kienet immexxija mill-Ispirtu Santu. Kien jinstab dejjem fit-tempju jitlob u jqim lill-Alla bl-umiltà u jistenna bil-fidi dak il-jum li fih Alla kien se jfarraġ lill-poplu tiegħu. Fil-waqt li l-ġranet u x-xhur saru snin u qatt ma tilef it-tama, meta Giuseppe u Marija ippreżentaw lit-tarbija Ġesu fit-tempju, Xmun immedjatament għaraf il-preżenza tal-mulej fit-tempju tiegħu. Bl-għajnejn tal-fidi huwa raf Ġesu it-twettiq tal-profezziji messjaniċi kollha, it-twettiq tat-tamiet kollha u tat-talb tal-poplu ta' Iżrael. Ispirat bl-Ispirtu Santu huwa profetizza li Ġesu huwa id-dawl tal-ġnus. Dan għaliex Ġesu ma ġiex biss bħala dawl u salvazzjoni għal poplu ta' Iżrael, iżda għan-nazzjonijiet kollha. Ġesu huwa t-tempju l-ġdid. Fit-Testament il-Qadim, Alla jimmanifesta l-preżenza tiegħu fi sħaba matul il-ġurnata u f'kolonna tan-nar matul il-lejl biex hu jiggwida lil poplu tiegħu li kienu fid-deżert. Il-preżenza ta' Alla kienet b'mod viżibbli tiġi tagħmmar fuq l-arka u fit-tabernaklu. Meta imbena l-ewwel tempju f'Ġerusalemm, il-glorja ta' Alla marret toqgħod fuqu. Wara li l-ewwel tempju kien distrutt, Eżekjel ra il-glorja ta' Alla titlaq minn dak il-post. Imma Alla wiegħed ġurnata li fija kien se jiġi bi glorja akbar.
Din il-weda seħħet meta ir-Re tal-Glorja innifsu ġi fit-tempju tiegħu. Permezz tal-miġja ta' Ġesu fid-dinja bħala bniedem u permezz tas-salvazzjoni li hu kisbinna bil-mewt u l-qawmien tiegħu għal-ħajja, aħna sirna l-koll tempji tal-Ispirtu Santu. U inti, taraf il-preżenza ta' Alla fik? Taraf li inti it-tempju ta' Alla? U tgħix skont dan id-don kbir li Alla rrid jagħtik, li huwa dak li hu stess jagħmar fik? Xmun birek lil Marija u lil Ġuseppi u profetizza lil Marija dwar id-destin ta' dan it-tfajjel u s-sofferenza li hi kellha tgħaddi minħabba fih. Hemm ċertu paradoss f'dawk li huma l-imberkin tal-mulej. Marija ingħatat il-barka li tkun liben ta' Alla. Ma din il-barka hija kellha tilqa' wkoll is-sejf li kien se jinftilha qalba meta tara li l-bina imut fuq is-salib. Hi laqat mhux biss il-kuruna tal-ferħ issa wkoll is-salib tad-dulur. Imma l-ferħ tagħha ma naqas minħabba dan id-dulur għaliex patta għalih il-fidi, it-tama u l-fiduċja tagħha fil-wediet kollha ta' Alla. Ġesu wiegħed lid-dixxipli tiegħu li l-ferħ tagħhom ma joħodulhom ħadd. Dan insibuh fi Ġwanni 16 vers 22. Il-mulej jagħtina il-ferħ sopranaturali li jagħtina l-istess qawwa f'waqt mumenti ta' prova, ta' tiġrib, ta' dulur u ta' uġieħ. U inti, dan il-ferħ qiegħed tgħixu fil-preżent? Tħallih lil Alla jagħmel dak li jogħġbu f'ħajtek, toqgħod għall-kelma tiegħu, fidi u fiduċja. Mulej Ġesu, għamel li jiena naraf il-preżenza tiegħek kull meta tiġi żżurni u nkun preparat għall-azzjoni tiegħek fis-żmien tal-lum. Hekk kif Xmun kien ippreparat u lest li jwieġeb biġenerożità għall-vista tiegħek u għall-azzjoni tiegħek fi żmienu. Għażiża Marija, inti li kont lesta li tilqa' kollox mingħand il-mulej, kemm il-ferħ kif ukoll in-niket. Għamel li jien bl-istess mod nilqa' kollox mingħand il-mulej u ndawwar kollox għall-glorja tiegħu b'ħajja ta' qdusija u li tixraq lil minu iben u bint ta' Alla. Għenni biex jien ukoll f'mumenti ta' dbatija inkun imqawwi u msaħħaħ bil-fidi, bit-tama u bil-fiduċja tiegħi f'Alla u fil-wediet kollha tiegħu. Amen.